It-qassim tal-finanzi b'mod xieraq u l-ippjanar għal-ġejjieni huma żewġ elementi kruċjali biex wieħed jiġġieled il-faqar u l-vulnerabilità. Dan kien il-ħsieb li lura fl-2015 xpruna konsultazzjoni wiesa bejn il-Gvern u diversi msieħba soċjali li issa weldet strateġija l-irtirar u kapaċità finanzjarja. Din kienet ippreżentata l-ewwel darba waqt Business Breakfast fejn kien spjegat il-bżonn tal-linji gwida biex dak li jkun jitgħallem jippjana u jqassam il-finanzi tiegħu ta' kuljum, ikun marra f'dwar il-pensjoni tiegħu u jkun familjari max-xena finanzjarja lokali. Fil-fatt, l-istrateġija l-dawn is-sentejn se tiffoka fuq it-tixrid tal-informazzjoni permezz ta' siti elettroniċi u taħriġ fil-komunitajiet biex timbed kultura ta' pjanar sa minn snin qabel l-irtirar. Xi ħaġa li enfasizza David Spiteri Ginġel, chairman tal-grupp tal-irtirar u kapaċità finanzjarja. Aħna bħala umani ma nażmux fil-futur. Huwa naturali, jiġifieri għaldaqstant għalhekk trid issir l-edukazzjoni biex inti tiftaħ l-għajnejn in-nies, jifhmu iżjed, jsiru daqsxejn iżjed intelligenti fuq il-prodotti u l-possibbiltajiet u bid-deċiżjonijiet li jagħmlu. Dan kollu jwassal biex deċiżjonijiet finanzjarji li wieħed jieħu fil-ħajja tiegħu jiswew ta' ġid biss waqt il-fażi tal-irtirar tagħhom. Il-Ministru Michael Farrugia qal li ħafna pensjonanti iħossu differenza kbira bejn il-paga li xi darba kellhom u l-pensjoni li issa huma intitolata liha. Ħafna drabi ma jkunux ippreparaw irwieħhom tajja palija u għal daqstant jiżdied ir-riskju ta' skumdita jew ta' faqar. Iżda b'lajnuna li se tkun attinata mill-komunitajiet u minn fuq is-siti elettroniċi ħajjithom kapaċi tibqa' ddejja b'mod normali anki f'din il-fażi tant delikata. Ħalli kemm jista' jkun hekk hemm dan il-kuxin li jnaqqas din id-differenza. Billi tinvesti llum, billi tinvesti llum għall-għada meta tiġi biex tirtira. U b'hekk inkunu qegħdin ngħinu il-pensjonanti futuri ġewwa pajjiżna billi jagħmlu l-investimenti neċessarji biex meta jiġu biex jirtiraw ikollhom ukoll xi ħaġa iktar mill-pensjoni li huma jkollhom.